L-avukat Jason Azzopardi l-menta u talab li kawża li fetaħ is-sindku tar-Rabat Għawdex Samuel Azzopardi ma tinstemax quddiem il-Maġistrat Joanne Villa Kuxkiri. Dan għax kienet kandidata tal-Partit Laburista. Però meta mistoqsi jekk kienx jagħmel l-istess ilment li kieku l-kawża kienet assenjata lil maġistrat ex-kandidat tal-Partit Nazzjonalista, bla mistħija wieġeb le. Jason Azzopardi u Chris Buzzietta qed jidhru għal Samuel Azzopardi, is-sindku tar-Rabat li nstabħati li sa taħt l-effett tal-alkoħol u rrifjuta li jagħmel test tan-nifs. Dan fi proċeduri tal-libel li Azzopardi fetaħ kontra l-Ministru Anton Refalo, b'rabta ma' kummenti li għamel fuq l-istess każ. Meta deru quddiem il-Maġistrat Villa Kuxkiri, Azzopardi qal li fid-dawl li din hija kawża ta' libel magħmula minn politiku kontra politiku ta' partit ieħor, il-qorti setat tidher bħala mhix imparzjali. Għaldaqstant talab li Villa Kuxkiri ma tismax il-kawża li beda s-sindku li wara li nstabħat reġa' nħatar fil-kariga tiegħu u saħansitra talab li ma jissoktax sospensjoni tal-liċenzja. Filwaqt li kwota artikli tal-liġi u konvenzjonijiet, Azzopardi insista dwar it-talba tiegħu. Iżda mbagħad il-qorti għamlitlu mistoqsija sempliċi. Li kieku l-kawża ġiet assenjata quddiem il-Maġistrat Paul Coppini li kien kandidat tal-Partit Nazzjonalista qabel sar Maġistrat, kien jitlob l-istess? Jason Azzopardi wieġeb le. Hawn il-Maġistrat Joanne Villa Kuxkiri li tkun assenjata li ma' kawżi tisma' mill-Prim Imħallef iddikjarat li meta nħatret fil-kariga ħadet ġurament ta' indipendenza u imparzjalità u di hemmhekk imxiet u hekk se timxi. Għaldaqstant irrifjutat it-talba ta' Azzopardi biex f'Ottubru tkompli tisma' l-każ.